Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ipprova jirredikola l-każ fejn instab li kolonni fl-emerġenza f'Mater Dei ma kinux b'saħħithom biżżejjed biex isir bini fuqhom, fejn saħansitra kellhom jittieħdu miżuri biex tkun assigurata s-sigurtà tal-pazjenti. F'disset Busuttil prova jagħti l-impressjoni li wieħed ma setax jibni fuq l-emerġenza. Tippruvax tuża xi ħaġa bħal din meta inti għandek proġett biex tibni iktar fuqu għaliex dan huwa bini illi kien mibni bis-saħħa li tirrikjedi dak it-tip ta' bini. Jekk tibni fuqu, tissaħħu. Iżda affaċċjat bid-dikjarazzjoni li dan il-permess kien intalab u approvat fi żmien Gvern Nazzjonalista, Simon Busuttil prova jaħrab mill-mistoqsija. Il-permess, l-onet il-bini ilu hemmhekk 20 sena. Iva, ma il-permess biex jikber fuqu. Ma skużi, dak li qed jattakka huwa bini illi huwa ilu mibni 20 sena. Mistoqsi dwar kif tnejn mill-iktar deputati qrib tiegħu kellhom pożizzjonijiet konfliġġenti dwar dan il-każ, Simon Busuttil għażel li ma jwiġibx. Dan anke jekk għamel jiem jipprova jirredikola l-każ. Però x'in il-pożizzjoni tiegħek għal fatt illi kien hemm żewġ pożizzjonijiet li huma daqsxejn konfliġġenti. Kellek il-Tonju Fennek illi meta għamet il-każ qal li mhux sorpriż. U l-eks Ministru Ġew Kassar qal li kien applika l-mejpa kif idin ngħidu għal dal-permessi kien qal li huwa sorpriż. Għandek sitwazzjoni fejn għandek żewġ membri tal-Kabinett illi donnu ma kinux qed jitkellmu ma' xulxin u ma kinux qed jaraw l-istess ħaġa. Mela ħanfakrek li jiena ma kontx f'dak il-Kabinett. Simon Busuttil li kien parti integrali mit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi baqa' ma weġibx għall-mistoqsija ta' xi spjegazzjonijiet talab mill-eks Ministri. Intant fil-waqt li Simon Busuttil qiegħed jipprova jirredikola dan il-każ ikkonfermat anke minn esperti barranin, il-Gvern baqa' dej bil-pjani tiegħu biex iżid is-sodod f'Mater Dei. Saħansitra sab sit alternattiv u diġà nkisbu l-permessi biex jinbnew iswal il-ġodda.